Quddiem il-Maġistrat tal-Assa Leonard Caruana tressaq Kamara Mamdi, raġel ta' 31 sena mill-Ginea li jinqabad jagħmel użu minn dokumenti folot fost aktar akkużi. Mamdi tressaq quddiem il-qorti wara li nhar il-ġimgħa inqabad b'dokument fals waqt spezzjoni mhux pjanata li kienet għaddejja mill-Pulizija tal-Immigrazzjoni u l-RIU fil-Marsa. Fil-qorti ħareġ kif waqt din l-ispezzjoni l-imputat mhux talli kellu dokument fals talli jagħmel ukoll dikjarazzjoni falsa dwar l-istess dokument meta ġie mistoqsi mill-Pulizija. Madankollu aktar tard Mamdi ammetta li id-dokument kien fals u li kien ħallas madwar 400 euro sabiex jixtri dan id-dokument. Kamara Mamdi wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih hekk kif id-difiża iddikjarat li Mamdi mhux talli ammetta l-akkużi miġjuba kontrih iżda wkoll ikkoopera mal-Pulizija. Kien għalhekk li d-difiża talbet sabiex is-sentenza mogħtija mill-qorti ma tinkludix ħabs u minflok jinstab rimedju. Kamara Mamdi jinstab ħati għall-akkużi kollha miġjuba kontrih u ġie kkundannat 9 xhur ħabs sospiżi, kif ukoll l-konfiskar tad-dokument fals.